Waħda mill-inizjattivi l-ġodda ta' dik li se tkun magħrufa bħala l-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji se tkun il-Face of Maltese Business. Inizjattiva ntiża biex tagħti stampa aktar pożittiva tan-negozji f'pajjiżna e kif skont il-kap eżekuttiv ta' din il-Kamra l-immaġni qatt ma kienet daqshekk negattiva. Abigail Mamo kienet qed titkellem waqt konferenza tal-aħbarijiet ta' dik li konna nafuha bħala l-GRTU, il-Union tal-Bejjija u n-Negozjanti, li minn issa l-qudiem se tkun magħrufa bħala l-Malta Chamber of SMEs jew il-Kamra tan Negozji Żgħar u Medji. Il-konferenza ġiet imsejħa biex tħabbar propju din il-bidla li mhix biss bidla fl-isem iżda hija bidla li qed tagħti identità ġdida lil din l-organizzazzjoni filwaqt li żomm l-istess spirtu. Għandna commitment li ħankunu qegħdin nikkomunikaw iktar man-negozji, ħankunu qegħdin nagħtu servizzi lin-negozji jixtiequ minn għandna u dan ħareġ ukoll minn studju li għamilna. Allura din invaraw organizzazzjoni ġdida li qed tibni fuq it-tajjeb li kellna fl-antik u fil-passat fis-70 sena li ilna fil-din l-organizzazzjoni imma b'dera friska u ġdida. Il-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-SMEs Abigail Mamo spjegat li l-organizzazzjoni se tkun qed tespandi s-servizzi tagħha billi tgħin li negozji jiksbu aktar fondi mill-Unjoni Ewropea, billi torganizza aktar attivitajiet ta' networking bejn in-negozji, toffri aktar aċċess għal teknoloġiji ġodda u għall-intelligenza artifiċjali u tgħin li negozji jsibu metodi ta' għajnuna għall-investimenti tagħhom. Il-President tal-Kamra Paula Bela minnaħa tiegħu qal li huwa dmir tal-Malta Chamber of SMEs li tħares mhux biss l-interess tal-membri imma anke l-interess nazzjonali filwaqt li tibqa' voċifera meta jkun hemm kwestjonijiet partikolari bħal l-instabilità tal-aħħar żmien. Il-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji tirrappreżenta u taħdem ma' għad kbir ta' negozji żgħar li huma s-sinsla tal-ekonomija Maltija, negozji li evolvew ma' snin. U kien għalhekk li l-Kamra ħasset il-ħtieġa li tagħmel eżerċizzju fl-aħħar xhur li wassal għal deċiżjonijiet dwar kif l-istess assoċjazzjoni tista' taġġorna ruħha. Kien dan li wassal għal bidla mhux biss kosmetika iżda li verament taġġorna bħala assoċjazzjoni li dejjem baqgħet kredibbli u li tkompli tagħti appoġġ sħiħ u opportunitajiet ġodda lis setturi diversi tan-negozju f'pajjiżna, minn childcare centers għal djar tal-anzjani, minn kumpaniji tal-konsulenzi għal operaturi fis-settur finanzjarju u ħafna oħrajn.